L-eks ministru u eks-deputat mexxej tal-Labor Konrad Mizzi għal-ġimgħa oħra mhux ser ikun qed jattendi għall-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi minħabba li għadu qed jirċievi l-kura fl-isptar hekk kif skont diversi rapporti hu qed jirkupra minn sitwazzjoni medika serja. Din is-sitwazzjoni jista' jkun li titwal xi ftit u għalhekk hemm il-possibilità li Konrad Mizzi jibqa' ma jkunx jista' jattendi għall-PAC biex iwieġeb għal domandi dwar id-deal tal-Electrogas dan meta sa tmiem is-sena fadal biss 3 seduti qabel tieqa' fil-ħidma parlamentari għal żmien il-miliet. L-eks-Ministru tal-Enerġija s'issa der quddiem dan il-Kumitat darbtejn u għadu ma wieġeb għall-ebda mistoqsija dwar l-Electrogas ta' meta għażel li jagħmel oral presentation li s'issa ħadet madwar 4 sigħat. Preżentazzjoni li skont dak li qal Mizzi fadlilha satejn oħra. Preċedentament, Mizzi kien ħarab milli jidher quddiem il-PAC wara li kien imsejjaħ għal 4 darbiet, dan fil-waqt li meta fl-aħħar attenda għażel li attakka lil Partit Nazzjonalista b'mod partiġjan. NetNews informat li sal-aħħar ta' din is-sena quddiem il-Kumitat mistenni jidher Paul Aba Bologna li wkoll kellu involviment fid-deal tal-Electrogas. Dan il-Kumitat għandu l-deputat tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenakadami bħala chairperson, kumitat li membri fih hemm ukoll id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Carol Aquilina u Ryan Kallus.